85% tar-residenti li jgħixu f'żoni fejn hemm l-uffiċjali tal-pulizija fil-komunità raw titjib fil-lokalità tagħhom wara l-introduzzjoni ta' dan il-proġett. Dan ħareġ f'intervista li One News għamel mal-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà fit-tmiem sena oħra tiegħu fit-tmum tal-Korp. F'ħarsa lejn is-sena 2022 il-Kummissarju fakkar kif il-proġett tal-Pulizija fil-komunità beda bħala proġett pilota fl-2019 fil-Mellieħa u din is-sena kompla jiġi estiż biex illum ikopri 75% tal-pajjiż. Il-pjanu li sal-aħħar tas-sena 2023 dan il-proġett ikopri lill-pajjiż kollu. Il-Korp kontinwament jevalwa il-miżuri li jieħu. U matul din is-sena il-Korp ikkommissjona starriċ li sar mill-National Statistics Office u fil-waqt li dan l-istarriċ għadhom mhux ippubblikat nista' ngħid li wera kif 85% ta' dawk ir-residenti li joqogħdu f'areas fejn kellek il-community policing diġà introdott raw improvement bl-introduzzjoni tal-community policing. Saħansitra kellek terz minnhom daw jgħidu li raw improvement sostanzjali. Għall-ewwel darba minn meta tħabbar dan il-proġett din is-sena il-kunċett tal-pulizija fil-komunità ġie introdott ukoll fil-Gżira u Ċija. Għamilna stħarriġ mal-residenti mal-ħwienet ġewwa Marsalforn u qabel ma daħħalna community policing kellek 66% dawn kellhom satisfaction fil-pulizija. Wara ftit ta' żmien li introduċejna community policing ġejna minna nistħarriġ magħhom. U wera issa li 95%, 95% ta' dawn l-istess stabilmenti u residenti ta' Marsalforn jgħidu li raw bidla sostanzjali f'dak li huwa livell ta' policing u sodisfazzjon tagħhom fil-pulizija. Il-Kummissarju Gafà saħaq li dan is-sentiment ta' fiduċja min-nies ġie espress ukoll fil-Marsa fejn hemm element qawwi ta' multikulturaliżmu. Hawnhekk saħaq li l-Pulizija tieħu rwol attiv f'dan ir-rigward u żomm relazzjoni tajba ħafna ma' gruppi ta' minoranza fis-soċjetà. Innota b'sodisfazzjon kif minkejja żidiet fil-popolazzjoni, fil-kulturi, fl-impjegati barranin u fit-turisti ma kienx hemm żidiet fir-reati kriminali. Ir-realtà hija li fl-aħħar snin il-Korp qed irażżan il-kriminalità għandek ċertu reati bħal serq pereżempju u lanqas rata li qatt kellna fl-aħħar 25 sena. U proprju dis-sena issa li wasalna fl-aħħar tas-sena l-indikazzjoni huma ċari ħafna li dis-sena ser inkomplu naqsu l-kriminalità fuq snin ta' qabel. Angelo Gafà ilu fil-kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija sa minn Ġunju tal-2020 u ftit ta' xhur wara il-Korp kien ippubblika strateġija ta' trasformazzjoni għal 5 snin. Propju f'nofs il-perjodu ta' twettiq ta' din l-istrateġija, il-Kummissarju tal-Pulizija qed iħares lejn is-sena l-ġdida bħala waħda li matula jkomplu jitwettqu aktar miżuri li fil-qalba tagħhom hemm il-fiduċja tan-nies fil-Korp li din is-sena żdiedet għal 69% minn 49% fl-2020. L-ewwel darba fit-12 sena il-Korp tal-Pulizija jinsab fuq l-istess livelli tal-medja Ewropea u dan huwa l-aħjar riżultat li kiseb il-Korp sa mill-2008. U allura din turi kemm il-miżuri li qed nadattaw l-impenn tagħna biex is-soċjetà tagħna tkun waħda iktar sigura għan-nies tagħna qed iħalli l-frott u qed jiġi rikonoxxut mill-poplu Malti.